bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi Teofilu tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-Sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu terilhom u tagħhom ħafna provi li hu ħaj. F'erbgħin jum raw kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wera tal-Missier. Li fuqha Għalilhom, smajtu x'kont qedtilkom? Ġwanni jgħammed bl-ilma, immintom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. kif kienu flimkien staqsew. Mulej, u dan iż-żmien li fih inser terġa' twaqqaf fis-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, Mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u żmien li jien Missier għażel bis-seta tiegħu? Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Judea kollha u s-Samarija u satru fl-art. wara li qal dan, huma jħarsu leh kien meħud il fuq u sħaba ħadu tulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu leh, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġien lebsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilea, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha, ċafx b'idejkom, għajtu bil-ħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-Mulej l-għoli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha. Tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-Mulej bid-daqq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Tela Alla bajat ta' ferħ. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien il-priġunier tal-Mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta tas-sliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, Mulej wieħed, fidu waħda, ma'mudija waħda, Alla wieħed u Missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. Huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malimin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-iben ta' Alla. Insiru raġel magħmur fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Alleluja! Alleluja, morru għamlu disċipli mill-ġnus kollha, jgħid il-Mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark, f'dak iż-żmien, Ġesu wera ruħu lil-11 qalilhom: Morru fid-dinja kollha, x'għandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jissieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jiġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara, jgħedu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-Mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jibritkaw kullimkien. Il-Mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Din il-ġimgħa qed niċċelebraw is-Solennità tat-Tlugħ tal-Mulej fis-Sema, jew Ascensjoni, kelma li tfisser titla' l fuq. Dan ġara meta Ġesu teleb il-ġisem u r-ruħ fil-ġenna biex isaltan fuq id-dinja.
Da ma jfissirx li sempliċement qabad u telaqna, jew li ma baqax parti minn ħajjitna, jew li ma għadux interessaħ x'jiġri fi ħajjitna. Fil-Vanġelu Ġesu jgħid jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. It-Tlugħ fis-Sema jimlina bit-tama li bil-grazzja ta' Alla ġisimna jinbidel u jsir sħiħ bħal ta' Ġesu biex nistgħu ngħixu fis-sema għal dejjem. Din il-festa tagħtina wkoll it-tama li hu qatt jerġa' jiġi. Smajna, tan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Din il-festa ta' Tlugħ fis-Sema tkellimna wkoll dwar is-saltna ta' Alla f'din id-dinja. Fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli, qabel ma Ġesu tela s-sema, l-Apostli staqsewh, Mulej, u dan iż-żmien li fih int ser terġa' twaqqaf is-sena ta' Iżrael? L-Apostli kienu qed jaħsbu fuq meta Ġesu kien se jidher bħala sultan ta' Iżrael u tad-dinja. Ġesu qalilhom li ma kienx biċċa tagħhom li jkunu jafu meta dan kien ser jiġri. Imma xorta jgħidilna kif għad jiġri, intom tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm u satru fl-art, jgħidilna, morru mela, għamlu dix-xibli mill-ġnus kollha. Dan ser jiġri permezz tagħna, għax Ġesu jridna ngħinuh jibni s-saltna ta' Alla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u jitla s-sema biex joffrilna direzzjoni. L-istorja tal-Kristjaneżmu ma spiċċax meta Ġesu tela s-sema. Qed tkompli bija u bik. Din il-missjoni li nkunu xhieda ta' Alla mhix biss għal persuni speċjali, il-koll ġejna mogħtija għodet mill-Ispirtu Santu. Nistaqsu lilna nfusna, kif nista' naqdi lill-oħrajn illum? Naqra nistgħu ngħinu biex in-nies jinġabru flimkien fis-saltna ta' Alla, mimlija mħabba u nibnu s-saltna ta' Alla fi qlubna. This Maltese translation was produced in collaboration with the church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!